Hoti Maltinu għawċin. Nixtieqilkom il-miliet it-tajjeb. Il-miliet u fost l-isbaħ jekk mhux l-isbaħ żmien tas-sena u żmien tal-familji, żmien meta jinqanqlu fina sentimenti u xewqat speċjali. Huwa moment meta bħala bnedmin mingħajr ma nafu kif u għaliex inħossuna aktar qrib ta' xulxin. Napprezzaw aktar l-umanità u d-dinjità umana ta' xulxin. Il-miliet mhux biss żmien tal-festa imma wkoll żmien ta' ferħ, imma wkoll żmien ta' riflessjoni. Qed niċċelebraw miliet f'dinja mħabta miż-żmien tal-pandemija COVID-19. Iżda anke f'żmien hekk diffiċli xorta nħossu l-ferħ tal-miliet. Il-pandemija jekk xejn ġellitna wkoll napprezzaw aktar il-familja lil dawk li huma leżis għalina. Minħabba il-COVID, il-familja e l-ambjent l-aktar importanti fejn iċċelebraw il-miliet u l-ewwel tas-sena. Jiena nsib li fil-miliet is-sentimenti ta' mħabba u tjubija jixelu aktar mis-soltu, qishom l-istilla li waslet il-Maġi fl-Ar ta' Betlem fejn twieled Ġesu u miegħu il-Kristjaneżmu. Hija min-natura tagħna li fil-ħajja ta' kuljum ikollna femiet opinjonijiet differenti. Kwistjonijiet li kultant ukoll jifirduna. Imma fil-verità, kull wieħed u waħda minna fil-fond ta' qalbna il-koll nixxenqu għall-imħabba, għall-paċi, għad-dinjità. Hekk kif l-istaġun tar-rebbija iqanqal in-natura għall-ħajja ġdida, hekk ukoll il-miliet ikebbes fina xirar speċjali għal dak li għadna u għal sens ta' ġenerozità ma' xulxin, speċjalment ma' dawk fil-bżonn. Jekk hemm festa li tissimbolizza l-ġid ta' kulħadd, il-ġid komuni, din hi il-festa tal-miliet. Inħoss li għandna nsaqsu għaliex fil-miliet inħossuna hekk, għaliex f'kull rokna tad-dinja jiċċelebraw il-miliet, f'kulturi u twemmin tal-akbar diversità. Għaliex ma nħossunix hekk f'kull jum tas-sena? X'inhi t-tifsira speċjali tal-miliet? Tweġiba li tiġiri f'moħħi li aħna l-bnedmin fil-verità fil-fond ta' qalbna il-koll imxenqin għall-imħabba, għall-paċi u t-tama. Il-miliet huwa xaqta dawl li jissodisfa dan l-aċċ. Li għal-mument jirina hekk kemm hija sabiħa l-ħajja, il-familja, l-għaqda. Il-miliet jagħtina vaganza mill-ġirja tal-kompetizzjoni u jurina l-ken tal-kooperazzjoni flimkien. Il-miliet ibiet il-jien tal-egoizmu u jqarribna lejn l-aħna tal-altruizmu. Il-verità hi li l-paċi u l-ġustizzja fl-art iseħħu u jibqgħu fostna jekk ngħixu il-miliet kuljum. L-ispirtu tal-miliet jgħidilna li rridu nagħtu mingħajr ma nistennew li nirċievu. Is-seħer tal-miliet jibda fil-qlub. L-aqwa rigal li nistgħu fil-fatt niftħu fil-miliet u li niftħu qalbna. L-aqwa rigal u l-imħabba. Min ma għandux il-miliet f'qalbu mhux ser isibu taħt is-siġra tal-miliet. Dini l-istorja in-narrattiva li nemmen li għandna nirrakkontaw kuljum speċjalment lill-uliedna u liż-żgħażagħ tagħna. Meta nieqfu nirrakkuntaw din l-istorja nibdew nitfixklu u ninsew minn aħna minn fejn ġejjin u fejn nistgħu mmorru. L-istorja tal-miliet l-istorja li għandha taqgħadna, l-istorja li fiha nistgħu niskopru r-raġuni tal-ħajja u l-ingredjenti kif dik il-ħajja tista' tkun mill-isbaħ. Din hi l-istorja tagħna l-Maltin l-Awċin. Din hija n-narrattiva tagħna. Dan huwa l-wirt imprezzabbli li aħna llum ninsabu msejħin inħarsu u nġeddu u niġġeddu ħalli inkattru. Aħna fid-dmir li nagħtu ħajja mill-ġdid lil din in-narrattiva ta' suċċess li għandu jmur lil hinn mill-ġid materjali biss. Narrattiva li turina li meta ħdimna għal ġid komuni u kollaborajna
wettaqna l-mirakli. Dini l-istorja tal-potenzjal, tal-ħila, tal-sfidi u l-opportunitajiet tagħna lkoll bħala poplu. Naturalment, ma tistax tkun storja ta' klim biss. Fuq kollox hija storja ta' azzjoni, ta' ħidma, ta' sagrifiċċji. Importanti niftakru u napprezzaw li aħna ma konniex inkunu hawn illum kieku ma kienx għall-imħabba u s-sagrifiċċji ta' ummijietna, missirijietna, uħutna. Ejjew induru fuq xulxin u ngħidu grazzi lil dawn l-eżistana. Grazzi lil familji tagħna. Grazzi lil dawk kollha li messew ħajjitna b'xi mod. Fir-raħal jew fil-beltana, fl-iskola, fuq ix-xogħol, fl-għaqda jew każin tagħna. U ksibna permezz tagħhom anke il-ġid. Nawgura minn issa lil dawk li qed jittwieldu f'dawn il-festi u nifraħ lill-ġenituri u lin-nanni tagħhom. Ma kull tarbija titwielet tama ta' bidu ġdid, ta' dinja ġdida. Kemm isa biha l-ħajja. Is-sena li ħerġen minna hija sena storika, mhux biss minħabba l-pandemija iżda wkoll minħabba t-taqlib li seħħ fix-xena politika Maltija. Anke fil-Partit Nazzjonalista wettaqna bidliet importanti. Bħalissa ninsabu impenjati fi proċess ta' tiġdid politiku bl-iskop biss li nimbidlu għall-aħjar biex inkunu ta' servizz aħjar għall-poplu tagħna. Jien nemmen li jeħtieġ nimbidlu bil-mod kif naħsbu u kif nagħmlu l-politika. L-istorja ta' suċċess li kiteb il-poplu Malti Għawġi jeħtieġ li jirriġenera ruħu fir-realtajiet ġodda, kulturali, soċjali, teknoloġiċi u ekonomiċi li qed niffaċċjaw fid-dinja tal-lum. Dini sfida li nistedinkom nitlu għaliha b'entużjażmu, kuraġġ u konvinzjoni. Fuq kollox il-miliet u żmien ta' ġenerożità. L-istedina tiegħi għalhekk hija li ngħinu skont dak u kemm nistgħu. Lil min huwa fil-bżonn u nirrispondu b'ġenerożità għall-istrina u għal dik il-ġabra wkoll tad-dar tal-Providenza li ser issir fl-ewwel tas-sena. Nixtieqilkom minn qalbi miliet ħieni u sena ġdida ta' saħħa, sliem u rizq.